Permezz ta' ftehim il-Gvern għadda art f'Birzebbuġa biex tkun tista' tissaħħan il-pixxina fin-nofsinhar ta' Malta. L-art li għaddiet lil Birzebbuġa Aquatic Sport Club se tiġi ittrasferita lil klabb għal perjodu ta' 45 sena b'kera issussidjata sostanzjalment kif in il-prattika għal żoni magħżulin speċifikament għall-isports. Feluq il-45 sena l-ftehim jista' jerġa' jiġġedded. Minn barra pixxina msaħħna se jinbnew ukoll żoni għall-ispettaturi. B'dan l-investiment fil-faċilitajiet tal-isportivi u d-dilettanti tal-water polo u l-awm, issa n-naħa t'isfel ta' Malta se jkollha wkoll pixxina bil-ma msaħħan flimkien ma' dik tal-ogħla livell f'Pormla li ġiet inawgurata ftit tal-ġimgħat ilu. Preżenti f'isem il-Gvern il-Ministru responsabbli Clifton Grima għal kif dan il-ftehim se jkompli jolli il-livell tal-isport f'pajjiżna anke fuq livell lokali filwaqt li jkompli jaħdem biex l-isport isir aktar aċċessibbli għal kulħadd. Qegħdin naraw klabb fl-isport akwatiku illi għandu lodda llum il-ġurnata li permezz tagħha jista' jippjana għall-futur tiegħu kif jista' jinvesti aktar fit-tfal u żgħażagħ li jattendu għat-taħriġ sportiv. Il-Ministru żied jgħid li dan it-trasferiment tal-art juri l-impenn tal-Gvern li jkompli jwettaq il-wedi sportivi elettorali tiegħu, inizjattivi li lan tagħhom huwa li l-klabbs u l-federazzjonijiet sportivi jkollhom lodda u l-faċilitajiet biex ikomplu jikbru. Dawn il-faċilitajiet ta' Birzebbuġa se jkunu wkoll għall-użu tal-youth nursery tal-klabb u fil-ħinijiet tal-iskola bi ftehim tinfetaħ għall-użu ta' tfal tal-iskola. Minnaħa tiegħu il-President ta' Birzebbuġa Aquatic Sport Club Jason Bonnici għalli dan se jkun pass kbir il-qoddim fl-istorja ta' dan il-klabb. Il-trasferiment ta' din l-art tal-lina jfisser ħafna għax fiha issa nistgħu nibnu il-plant fejn ħanqedu il-heating system ta' dal-pool biex il-qoddim nibdew nużaw ukoll fix-xitwa kemm għaż-żgħażagħ tagħna li bħallhom ikonna mmorru jew il-kottorena jew il-pixxina, spejjeż ikbar għall-klabb għax iridu trasport barra li t-tfal tagħna wara ġurnata skola jridu jmorru il-pixxina sija training tiswihom satej training għax bej jmorru jerġgħu jiġu ġifieri hemmna minnhom li jispiċċaw jaslu d-dar fid-9 10 ta' billejl. Għalhekk naħseb li dan huwa pass importanti. Fl-aħħar snin il-Gvern għadda wkoll art lil diversi assoċjazzjonijiet għalan sportiv u bekk dawn il-klabbs u oħrajn qed ikabru l-operat tagħhom biex jinvestu u jilħqu aktar tfal u żgħażagħ. Matthew Piżani f'isem Sport Malta stqar li l-entità dejjem se tkun ta' spalla l kull klabb u organizzazzjoni sportiva biex dan is-settur ikompli jikber.